Ser issegwu edizzjoni ta' Kellimni, il-podcast ta' gwida li miġjub lilkom minn Welby's Supermarket, Renault Malta, Burger King, Valletta Glass, l-Awtorità għall-Ambjent u r-Risorsi, Positive Parenting Malta. Oh no, again. You can't just look the other way, but it's flame grilled with fresh vegetables, juicier and with a fluffier bun. Flame grilled tastes better. Renault Austral full hybrid e-tech, self-charging. Oh, never was a cloudy day. Su Rossi, grazzi tal-li ġej. Grazzi lilek tal-istudenti. Jina gbirt dejjem Su Rossi dejjem fil-moda, dejjem tkun libsa xi ħaġa l-mhux tas-soltu. Però vera ħadd peċi niltaqa' mija kun sirna fl-istorja tiegħek kif inti wasal saw. Għax meta tikberu persuna inti dejjem tara hemm ma timmaġinax il-vjaġġ li għamlet kemm batiet, kemm ħadmet biex tasal hemm isu dak il-bniedem li hu miljonarju, isu dejjem taraħ miljonarju, qatt ma tara li forsi xi darba da ma kellu xejn. Dak huwa l-isbaħ li tara li lek innifsek timxi. Ġifieri naħseb jiena ħadd ma jibda, kulħadd trid jibda minn x'imkien, jindejjem ngħid u anke ta' warajja dejjem ngħidilhom tibda tarġa'. U t-taraġ kien twil tiegħi. Fil-fatt issa ħanimxu t-taraġ, ara aħna nafuk bħala Su Rossi sinonima mal-moda. U mbagħad għandek il-mama ta' Valentina Rossi, hekk ġejt, u Valentina Rossi kienet it-tifla ta' Su Rossi. Issa għandek status ġdid hija. Issa naħseb l-isbaħ. Issa l-isbaħ, issa wasal kullimkien. Ux ver, issa l-ħaqna top, issa għandna l-status ta' grandma, jew nanna, ta' Mia May, il-ġojjell ta' ħajtek. Li meta konna din nitkellmu bdejt titkellem fuq għajnejk xalu. Jiena di tan-nanniet hija xi ħaġa li kulħadd jgħidha, ġifieri anke l-mistednin li kelli hawnhekk li saru nanniet, kollha jgħiduli xi ħaġa speċjali. Kulħadd kien jgħidli. It-tfal ta' tfal ħadħobbhom iżjed inkont ngħid kif jista' jkun it-tfal tiegħek għoża tiegħek, imma llum naf xi ġifieri li kollox kull mument niftakar fiha bisti. Ġifieri anke kien nistenbaħ bil-lejl, nimmaġina qiegħda fidi, ġifieri daqshekk obsessed qiegħda din kull m'għandha ovvjament 7 weeks, 8 weeks. Imma wisqet tatni lift fil-ħajja tiegħi u veru hekk I look forward every day li jien imur ħdejha. Jiena naħseb għandha x'taqsam ħafna mal-fatt li u fil-fatt ħan irrekontaw met int kellek it-tfal tiegħek kellek inti kont fl-el tal-karriera tiegħek. Ma kellix dak iċ-ċans li napprezza bħal mandillum, illum għandi naqra aktar ħin, allura qed napprezza minti meta tkun fl-età żgħira li inti jkollok it-tfal inti titlaħaq mal-karriera mal-ħajja ta' kuljum mat-tfal. Wis, allura mhux li tarhom żejda, li tarhom żejda, imma għandek kollox miegħek li trid tlaħaq magħhom, illum il-ġurnata tkun kbirt, qed tifhem, it-tfal tkun rabbejthom tiegħek. Tkun tallimt ukoll x'inhu wkoll l-iktar importanti fil-ħajja għax naħseb tirrealizza x'anki iktar ma nikber iktar nirrealizza x'inhu vera importanti anki li huma l-isbaħ mumenti mat-tifel tiegħi u tibda tfittex iktar lilhom. Eżatt. Ħa ngħidlek mhux easy meta tkun għaddejja b'dak kollu għax issa għoqda li ma tista' tħollha qatt meta tkun titlaħħaq ma' kollox. Jiġifieri għalhekk illum napprezza għax ngħid għandi tfal settiljati u kull m'għandi nifoka jisni lila, qed tifhem. Imma meta tkun inti għaddejja speċjalment ikollok karriera li inti
tlaħħaq magħha u l-ħiniet tagħna mhumiex faċli għax aħna fil-għaxija ġieli ndumu tard bil-lejl biex nitlu d-dar. Mhux easy jkollok it-tfal trabi f'xulxin. Fil-fatt ħanitkellmu aktar tard. Imma anki l-fatt li forsi mi għamejt mur, it-tija l-imħabba, imma ma t-tija l-ura l-ura. Eżatt, ma t-tija l-daru norqot jena. Ma t-tija l-daru norqot, allura, literalment. U leta, ma ndiju nosli xejn iżjed. Sok xejn. Valentina, imma ġili toħroġ zok xe wahda tajda, tamil xek, kamel ek, u ħares lek tajda, erħini. ġili tajt li mur, tlaqle, għaxġenninta. Għalfejx, toħtajda. U jena ħivit nirfaħħaħin kollu. U ġivi, tajt li maħiħu paċenzja mur. Għaxet t-rovina la xedju. L-istruttura tmursu. Wis. Min jaf. Ifimni, ovvjament tibda tikber, tibda dejjem ta' changes tagħha, imma aħna f'di l-ewwel waħda. Ħanibdew hekk, wara 30 sena. Ġifieri ma kelli l-ħadd fil-familja li kellu baby u ħuti u ħija xejn. Allura tista' timmaġina di jiena meta Valentina qalt li pregnant. U girl. Ma konniex nafu sa tkun. Budget girl. Ma xogħol tiegħi tibblendja tajjeb. Kont ħanajdlek ħandaħlu għax fashion show jew. X'imkien indaħħalha żgur. Għax jiena naħseb kif tagħmel kif iċċempillek Valentina tgħidlek ma għamlek l-ewwel pass. Kienet l-isptar għadha teħla mill waħda pose bidejja. Imma ekku, tuħu pjaċir tamil daw l-affarijiet, basically. Naħseb l-ewwel catwalk taħħa. Naħseb namlula. ħatkun hand in hand miegħek. Namlula. Vera, ta' xitu bil-kem ta' ma taqax. Nimmaġek mhux iżgħar sanaraw. Kemm aqta li kurzita, kemm xrajt l-ħwejjeġ? Mort Londra biss. Literalment għalija biss, li għalt il-mat ixtiex iżjed ħwejjeġ. Il-bagalji vojta nimmaġina. Eżatt, le anzi mor bil-handbag u xtrajt il-bagalji minn hemm. Ħalli ma nittabbix minn hawn. Dejjem kien għamel, jien immur b'xejn, qatt ma ntella bagalja mija jiena. Ija, mbagħad noqgħod nixtri minn hemmhekk. Anke underwear ma ntella xejn miegħi. Xejn. Dasek. Ma konċ hekk, ġifieri, niftakar kun nippakja ħantella miegħi kollix nilbis ġejli leħi bil-handbag u tlaqna. Għaz, devini tajjeb hekk. Le, tiċċajta. Mbagħad kif nasalu minn shopping hekk ta' kuljum għalija, ma d-darba kien shopping tagħha dik Talja. Min jaf. Naħseb għandha l-ħwejjeġ lesti għas-sentej li jmiss. Għandha sa 9 xhur żgur. Għax inkella tinbidel il-moda. Mela, ħanibdew naqra fuqek. Kif għadna, jiena vera ħadd pjaċir inkelmek għax literalment storja fejn inti ta' 15-il sena bdejt sales girl u minn hemm. U ma ninsaħ għaddak iż-żmien, kemm kien żmien sabiħ, ġifieri. Aħna meta konna niftakar l-iskola sekundarja, fis-sajf il-parents kienu jibatuna nagħmlu xi part-time job żgħir. U dik hija xi ħaġa sabiħa li inti tibda id-dinja tax-xogħol. Titgħallem id-dinja tax-xogħol vera. Xi ħaġa pocket money ta' inti. U niftakar kont sales girl. Dak iż-żmien min kien imur catering f'xi coffee shop, min kien imur sales girl f'ħanut, ġifieri hekk kien iż-żmien. Għamilthom it-tnejn jien. Veru, mela, kulħadd kien jagħmilhom mhux. U l-ewwel ġob tiegħi kien sales girl ħanut ta' drappijiet, ma kontx naf xejn ovvjament, però dejjem kienet tiffaxxinani l-ħjata jiena. U niftakarni teenager ma kienet tibatni għand waħda l-ħamrun biex nitgħallem inħit u kien xatti l-magna tal-ħjata u taf inti tibda naqkef fawek u na overlock. Anyway, għala dal-ħanut xin kienu jiġu n-nies jixtru naqtalhom id-drap, nara id-design tal-libsa, beda jinteressani ħadd u pjaċir, un battava l-libsa l-esta, kien jiġu designers u koll, jixtru id-drappijiet biex jħitu. Dak iż-żmien kienet ħafna voga li ma tħit libsa l-okkażjoni. Iva. Kulħadd kien. Dik kienet il-voga ta' dak iż-żmien aħna nitkellmu 1980. Ma kienx hemm l-internet li taqbatu tajt ħanordna libsa. Jew daw il-ħwienet kollha ħajjata jew xi ħadd designer jew hekk. Kienet dak ħafna li kienu jma jħitu. U wieħed mill-klijenti li kelli
li kien li kien dizinjatur, ovvjament ħafna forsi ma jiftakruħx illum, imma minnu tamparu naqra iżgħar jiftakru minn kien li. U kien jiġi biex jaqta' id-drappijiet mal-klijenti tiegħu jħitilhom. U għamilna ovvjament hemmhekk hemm ħbieb u naqra l-univers kif jilaqgħux. Eżatt, u ovvjament dejjem naqdeħin u mbagħad u hekk u spiċċej jitlili, u mbagħad spiċċejt nieħu sem fashion show tiegħu, ġifieri tibda mbagħad tibda isib l-isqaq tiegħek, qed tifhem mbagħad tmur tagħmilt kors, minn kors intqajt ma' fotografer u tibda u dejjem sara xi ħaġa ġdida. Però jrid ikollok ukoll l-ambizzjoni. Hija li inti kien hemm fiha. U jrid ikollok il-viżjoni. Ekku. Trid tkun lesta biex tmittidek u tagħmel ħafna xogħol. Għax dawn l-affarijiet l-universi laqqa kien ma mbagħad. Li tkun naqvinti. Inti min-naħa tiegħek kif qed taqatli il-tqajt mal-fotografer, u mbagħad inti ftaħt. U mbagħad tlajt barra minn Malta, u li ħadd il-lezzjonijiet hawn Malta jiena tlajt barra minn Malta, ovvjament sibt il-fotografer stess li ħallasli bħala scholarship u mort f'kulleġġ Nottingham, kienet ġifieri il-bidu tiegħi li ħansifar waħdi. Il-parents tiegħi ma ħadux pjaċir ovvjament li ħana minn dan il-pass. Kelli u forsi kelli dawk il-18, 17. Ħanajlek, qed għal dak iż-żmien. It's quite l-sifer u hekk hemm tant kienu ħadu pjaċir, daw għalihom d-dinja kienet altru. Hobby isa. Imma għall-parents tagħna dak iż-żmien ma kienx ħaġa sabiħa li inti ħatmur fid-dinja tal-moda. Forsi anki reputazzjoni li kella qabluha ma' affarijiet oħra. Ekku, l-pensek kienu dejjem knisja bħal kulħadd, kif fimni. Anyway, minna muminaw jiena daqsxejn vasijibsa u jekk jogħġobni oġġett inkun iridu u jekk jista' jkun iridu issa mhux għada. Qed tifhem dak it-tip ta' bniedma. Anyway, biex fantawwax għamilt ftit xhur hemmhekk. You can take your time. Mawx Peppi. Tista' tawwal. Moħli biex naġġel. Kon ġejt hawnhekk mbagħad u ftaħt bħala laqas ngħidha skola kelli 5 ħbieb tiegħi. Interessanti. Dejna nimmodellaw flimkien hekk. Ġifieri kienet xi ħaġa bdew ma ninsihom għaddew il-5 min-nies, ġifieri għadni b'kuntatt magħhom, they were my start, tiskanta, x'tik ma sibx il-dawn jien. Għabdi kont nerġa' mmur lura l-ħanut, inbih id-dwappijiet, jew forsi mmur naħdem xi xogħol ieħor, ġifieri jiena meta kont żgħira dejjem kont inħobb hairdressing. Imma qatt ma missejtu dal-hairdressing, imma kelli kuġina tiegħi kellha salon u ġiel kont imur noqgħod tagħmel lin-nies u hekk, jiġifieri forsi. Kont tispiċċa xi hairdresser. Nidħol f'dik il-linja min jaf, God knows. Anyway, u dejjem tintaqa' man-nies inti u tipprova tara sa tiżvolġi. Intqajt ma' modell li kien sirna ħbieb u għadna ħbieb sal-lum li ftaħna l-aġenzija flimkien u bdejna nkabru. Mbagħad minn 5 ġew 10, minn 10 ġew 15 u bdejna nagħmlu l-modeling. U dak iż-żmien konna f'hotel Lukanda ċentrali, għalba kulħadd kien jiġi hemm, ma kellniex studio tagħna, possibbli ma kellniex flus. U mbagħad l-ewwel contest li għamilna kienet Miss Maltese Beauty. Il-lammi. Dik kienet, ġifieri domt nagħmilha 25 years, sena wara sena dik. Għada ssir, però ovvjament tajta xi ħadd ieħor biex jieħu ħsieba peress ix-xogħol u mbagħad dejjem jikber u tipprovanti tieħu ħsieb affarijiet iktar. Imma dik kienet l-ewwel start tiegħi. U tiskanta ġifieri mbagħad mill-kbar bdew ġejjin it-tfal u mbagħad bdejna nagħmlu titli Toddler Model of the Year, Mini Miss of Malta, Junior Miss of Malta, dejjem nagħmlu tal-competitions u dejjem ġejjin. U ġifieri it was a very successful school, Għalfejn taħseb l-iktar li jiġu in-nies biex jimmodellaw. X'inhu t-tir tagħhom taħseb? Min iħobb il-fashion li għandek maġġoranza kbira li jħobbu l-fashion sewwa, anke rġiel, anke rġiel. Minn dejjem kellna rġiel ukoll, ġifieri għalkemm bdejna bin-nisa, però dejjem kellna fil-klassi konna dawk l-irġiel. Min iħobb ix-xena tal-moda u min iħobb jitla bħal sfin, min iħobb is-sfin, ħajmur jisfen. Issa min iħobb il-catwalk u jitla fuq catwalk. Hija xi ħaġa sabiħa li inti tesebixxi kollezzjoni li inti timmodella għall-ħanut. Hija xi ħaġa sabiħa. U jiena kemm iktar minn ixi catwalk
ma tantx kont catwalk model, iktar kont photo model jiena, mħabba tula ta' finti, minn xi pilastru, għalkemm għamilt ħafna catwalk models għaw modeling, imma il-fotografija tant kienet toġobni ħafna il-photo model u għadna sissa ġifiri. U tati ċans li l-dawk in-nies li forsi m'għandhomx dik il-figura għal-runway. Jena taf xnajda s-settur għandu, il-settur għandu xaħġa l-kulħadd. Min mandu xtul, min għandu ċuħelu u jkun fotoġeniku, min għandu deħzbiħa xbiklam tan-nim, ġivi da settur, jekk inti titħol fih xaħġa ħaddu żgur. U naħseb ukoll jgħin ukoll bil-konfidenza. Jiena dika ħanajdek il-personality dejjem nħambaq fuqha, għax veru tkun mara sabiħa u veru forsi inti tuħu pjaċir teseb biex lilek innifsek, però naħseb il-personalità tgħinek iktar. Li inti kollok tfajla li għandha personalità u titkellem u llum il-ġurnata aktar u iktar minn qatt qabel għax illum il-ġurnata. Jekk nitilgħu dal-konkorsi barra minn Malta li bit ikollok huja l-personalità. Ħafna kemm ħad titkellem fuq għax kollha żbieħux qishom it-tfajliet kif ħataqbad hija ma tonqos għandna tfajli żbieħ enormi hawn Malta. Imma naħseb jien li jkollok il-personalità hija vantaġġ kbir ħafna. U aħna għandna daqsxejn tendenza it-tfajliet li nistħu. Speċjalment jkun jridu jidħlu f'kompetizzjoni li ma ħa nitkellem, titkellem tibda titkellem u għala le. Lum tistħi, għadha titkellem aħjar, imma l-personalità hija ħafna ħafna importanti. U inti ilek ħafna żmien issa tmexxi l-business jak ma' Claudia li hija wkoll tista' tajt naħseb waħda mill-ikbar ħbieb. Claudia familja aħna knajdu. Għax l-qara jien li 40 sena bda x-xogħol, Claudia daħlet 30 sena ilu miegħi. Jiġi bdiet bħala waħda mill-istudenti tiegħi imma nistgħu ngħidu llum familja. Għax manka meta kelli tfal żgħar, jiġifieri hija l-backbone tiegħi hekk jiġifieri nimmur nikolli għandha f'dekolna u l-istess speċitanti da snin kollha qastista ma tkunx. Kif konna din ngħidu inti meta kont isek fl-eqel tiegħek, inti Valentina kellek il-Valentina meta kellek 29 Eżatti. Sena qisu. Eżatti, 28 u kien 1994 Valentina twildet, kont diġà avankata naqra. Għatli storja ħelwa fuq meta twildet. Valentina, ma nafx kif bil-kamera magħha u kif xielek. Mela, jiena nsibhom. Dem ngħid b'xi ħaġa. Meta kont pregnant Valentina kien avviċinani Alla Fluċa Stroud. Bniedem bravissimu mens li kien għall-isma bit niġbet twelit. Għalli għax qed niġbed daw l-affarijiet karnival, tiċ, mewt, għalli bit niġbet twelit. Għatlu tant tija jiena. Għalliva, għall-importanti, għalli, ovvjament għamilna xedjur fuqa, għalli meta inti titħol l-isptar, kelli data, għalli li titċem pilla ħaniġi niġbed da twelit. Fil-fat, tuġbidna l-Valentina titwilet, statajt biex ikun jista jużax għal-proġett li kellu. Ġifiri, literalment, meta najdu a born star fil-vera sens tal-kelma. Umbat ovvjament Valentina għaddaħlet zan ix-xogħol ukoll meta kien fret. U l-ewwel l-opportunità li ta' huwa Charles Stroud ukoll il-Valentina għastemmen. Iktar il-qudiem? Kell 11 years, yes. Mela fajna ħbieb ħafna. Nemmen ħafna f'dawn l-affarijiet jiena. Minti ukoll meta twildet Valentina ukoll apparti li dik inti kont qiegħda f'nofs produzzjoni kbira li wellitta fl-18th of May u ġvera. Jien ma nemminx illum il-ġurnata li naddi minn daw tal-li qed nirrakkonta ma tagħmilhomx taw m'hemmhomx in-nies. Jiena qabel ma kont pregnant Valentina kienu aġenzija ġew mill-Italja u ġabu kollezzjoni ta' Valentino. Nimlux limit miskin. Biex jisabu xoħa Malta, u konna minna preparation nazlu l-modelli, nibatu il-isin tal-modelli, l-ritratti tal-modelli biex jintazlu.
U kelli Claudia ta' kizmin u kol modella b'mina Kamillevi u kol inselmila minnaw. U il-ġurnata kienet 18 May, ma dat nitkellmu sena qabel mawlet il-Valentina, ma tfix pregnant, u meta beda bisa iż-żmien ta' dan ix-show kont ħajtullek kif jista' jkun ħajkun on the 18th May jien Valentina titwielet. Kif jista' jkun? U kienet on the 18th May fil-ħodu. Lejli qed nagħmel rehearsals ovvjament. U l-għada fil-5 ta' fil-ħodu nidħol l-isptar, u l-litta fil-6:30 il-Valentina, u fil-għaxija mort il-show, ma nafx, ma nafx kif għamilta, ma. Ġifiri, u l-litta fil-6:30 ta' fil-ħodu. Ħvixt mill-klinik, u mort niftaħ dan il-show jena. Ovvjament fil-parents mija jgħinun il-ma insertat is-saren jena, allura kienet nurse l-istess u enitni, il-Valentina ħattant il-mami, u jena mort niftaħ da show, ma domċe. Għax, I wasn't there at all. Imma ħana jdek jena tafx nemmen. Naħseb jena li kiku tajt l-dawk in-nies li rawk tiftaħ il-show, jena dal-ħodu, by the way, kontet inwellet. Madonna, astemmen li najdaw la astemmen. U Claudia dem tajt, inti miġruna tajt li, għax u ma kienu l-klikkati għaj ta' modelli dak iż-żmien għadna b'sallum li it happened. Ma inti bniedma ta' commitment kbir. Ta' commitment kbir. Commitment wis u punctual ħafna. Ġieti hija xi ħaġa li ma nafx minn fejn ġibta ma minni. Ġifieri I cannot say no. Jekk attiva. Yes, I'm there, whatever it is. Diki. Umbat kellek il-din. Umbat, eżattament, wara ftit xhur biex pregnant b'din. L-istess, ta' xi 2 months indunajt li pregnant b'din. Anyway, Valentina kienet ta' għas-sena. Mela. U din flok twilet ta' 9 months pregnancy, twilet li ta' 27 weeks. Yes, kelli problema. U din twilet ta' 27 weeks. Wellitu normali, jow C-section, ġifiri 27 weeks. Satan Valentina għada veru baby. Għadu baby, ġifiri naħseb baqa l-isptar. Kem? 3 months l-isptar l-SCBU, yes, ekku. Winti ġeja u sejra. U dak huwa. Dak kien żmien ikra ħalija. Il-fatt kien li tlift il-mami tiegħi 4 wara li twilid li t-tifel. Għaddik kienet very downfall għalija jiena li. U kemm kellek 30? Mhux hekk. Kienet hekk ħażda lija li titlef il-mami li inti il-mami tiegħi kienet. U il-mami tlifta kontu ta' kienet marida. Kontu tafu. Eżatti, ma kontx naf li it's going to be so soon, qed tifhimni. Allura dikha kienet daqsxejn għalija, you know, ek, taf kif jiġrilek, tifel l-isptar ma tafx sa jirnexxi u sa jgħix, you know, f'dik l-età. Bis twilet ta' 1 kilo, 2 pounds. Kien veru żgħir. U l-teknoloġija tal-lum ħafna ħjar. Ġaħnet nitkellmu t-tifel għandu 30 l-lum il-ġurnata. 30 sena ilu. Ġifieri, għax Valentina 31. Ġifieri dak iż-żmien ma kienx bħallum, ma xorta, God bless. ħattu wara isu twilet f'Oktober, ħattu isu end of December mill-isptar. Dejjem baqa' magħmul żgħir li llum kiber ta' God bless. Imma hekk kien dak iż-żmien, però tingot li kelli dadijatu b'saħħtu. Għax ovvjament kont single parent dak iż-żmien ukoll imbagħad. Żomm, għax jiena għadni qed nillendja. Għax meta twilid li t-tifel. Il-fatt li metitlek il-mama. Eżatti. Iġifiri tittaqat l-ewwel net id-diqa tal-qalb li tlift tmur funeral u għandek it-tifel għadu kemm twilet. Torganizza funeral, titmur funeral, imbagħad trid tifla ta' sena. It-tifla tiġri għand il-ħbib tiegħi ovvjament għax imbagħad għandek it-tifel. L-isptar u ma tafx eżattament, ovvjament, il-komplikazzjonijiet ta' dak l-età jinqalaw. Ħafna kuljum, dem xi ħaġa. U tara xi pipe ġdid jew. Eżatt. Nafa, jgħid tifel tiegħi twilet ta' 35 weeks. Mhux bħal tiegħek ta' 27 baħar jaqsam ikun hemm. Ma ninsjaqat. Niftakar dabba ċemplu qalu li jekk ma jżommx il-feed illum, il-lejla ma jżommx il-feed, ma jagħmilix.
Wellbees.mt, your favourite online supermarket. Free delivery on orders of €65 or more. X'kont tagħmel meta kienu ġablu lek jgħidulek hekk? Tkun tiġi l-isptar, inti hemm tgħix l-isptar. Qabbadni l-Bart, Tgħix l-isptar, kont immur nagħmel sigħat hemmhekk u ħdeħ u ma tistax iżommu x'ikun fil-dana ġifi normali din u għal min ikollu it-tfal hekk. Ifhimni huwa żmien li titadatta għal dak il-mument inti. Imma mbagħad wara ftit ġimgħat spiċċa single parent ukoll. Allura jiena ġejt veru fuq da tal-ġorokna mistax noħroġ minna ġorokna. Imma kelli dadi tiegħi b'saħħtu, kien għadu tajjeb ħafna u spiċċa ġie xmijaj. Allura kelli backbone kbira ħafna jiena bih. U l-bambin li fuli sa 91 years, ġiri tfalleħ u kellhom 17 u t-tifl 18, nistanaj dan jinrabbihom li flimkien miegħi id-dar tiegħi. Allura dik kienet ċaġa sabiħa għalija. U meta ħallina l-papa? Għalaq 10 years. Mela għalaq 10 years. Imma kien il-bambin ikun jaf x'nu jagħmel, ma jistax kollok kollox ħażin, xi ħaġa tajba jrid ikollok. Kemm tkun strong inti tinqala minn dik ir-rokna. Sax intefa' f'rokna u tibqa' hemmhekk u l-karriera, jien ix-xogħol inħobbu ħafna daqskemm inħobb, ir-rutina tiegħi tibqa' għaddejja u kien żmien veru busy dak iż-żmien, l-agency kienet busy ħafna. Imma mbagħad when I look back dejjem ngħid għaddejt minn dawk iż-żmien minn dawk l-affarijiet kollha. Però wasalt għadni, għadni tfal kibru settiljaw tnejn li huma. Din kiber ukoll. Kemm l-net għandi ammirazzjoni kbira lejk għax is-sitwazzjoni li inti kont fiha kienet waħda li qas toħloma. Ħax toħfet li ma jidrux. Mewt twelid. Eżatt. Anki l-fatt li inti fir-relazzjoni tiegħek spiċċajt waħdek, dik jekk taqbad dik waħeda baby ibsa żgħir u baby ta' twelid, dik diġà waħeda hija kbira ħafna. Ibsa. Ta' dik l-età. Nammira kemm int mara b'saħħtek, kemm u tfal ovvjament bdew jikbru mbagħad u ġifieri dejjem trabbew it-tfal indipendenti. Ġivi għax rabbejthom inti. Eżattament, ġivi l-Valentino kont ngħidilha se jinsa xi niġi inti tittamel hekk u hekk, ġivi teta żgħira niftakar ta' 5 years tagħmel iċ-chicken nuggets it-tifel. Hija ġo dal-li sajjar waħdu ngħidlu jiena il-fryer. Appliance, eżatti, ma kienx il-fryer dak iż-żmien. Allura kienet ġib banketta titla biex tlaħħaq ġi niftakara. Ġilli sibt it-tifel kollu make-up u bil-bent li besta tifla ta' ġifieri u toħroġ li bil-pushchair barra, ġifieri tismani tgħidli iva. U jgħidu li inti tiflan ġiex tiddibni għandek kollu make-up dat-tifel joqodila kien jaħassa bil-ben daqsix ġo rasu. Ma ġvi għamlit li bal-buljati. Imma anka kien ikolli fashion show dejjem miegħi mal-palkek jaraw il-modelli, Valentina dejjem bil-karti f'idejha niftakara ta' parsijat toħroġ il-modelli. Iġi tfabbew f'dal-ambjent, tfabbew hekk it-tfalu. Fil-fatt tara fiha għaxa Valentina ħabrika ħafna u Iva, nammirata għax tlaħħaq ma kollox ukoll u basically għandha l-business tagħha wkoll, ġifieri at least when I look on her ngħid ovvjament mhux bis-saħħa tiegħi x'ina ma nħobbx ngħidha di. Hija xi ħaġa li kienet fiha. Fil-fatt kienet taħdem miegħek. Kienet taħdem miegħi għamlet żmien taħdem miegħi, però qalt li ma I'm not for here. Għalt li nagħmel xi ħaġa tiegħi, nagħmel xi ħaġa jiena.
Kif tħossok li sek bnejt dal-imperu? Ħażinu. U m'għandekx il-militti. Ħażinu. Jiena dejjem kien l-antijaj mhux il-boj, isnek ma jkunx, jovik li ma jkunx għalem. Din engineer illum. Però Valentina dejjem tant tiftakar dejjem tkun miegħi u kienet anke tgħallem miegħi, ġifi kienet tagħmlet anke fashion show waħedha, kienet tagħmlet anke beauty contest waħedha organizzati. Però mbagħad she came back to me qaltli jien minix għalaw. Ħassejta u jien dejjem kien it-tir tiegħi li Valentina tkompli warajja jew tgħinni. Ma it wasn't the case, ifhimni dawna inti ma tistax tgħidilhom isma' inti bil-forsi tagħmelek, this is something that they have their future, their career, tipprova u naħseb jiena kulħadd minn għandu l-business jieħu pjaċir li tfal tiegħu jirnexxu jkunu magħhom imma mhux dejjem taħdem il-sitwazzjoni. Dik hija daqsxejn nafsa u taf. Ma you cannot do otherwise. Ma tistax. ħaġa interessanti wkoll li ma jgħidulekx mami. No, su. Għas nisma' ħadik il-kelma jien, su, tifel kuljum iċempilli u ser ix-xogħol. All right, su. X'għandek illum? Imma di minn fejn? I don't know, tant aħna dejjem isna fl-imkienek, isna ħwa. Anka d-dar, isna tlieta ħwajk, laqasna noħorġu hekk fl-imkien. Li, dejjem su. I don't know. Ma nismaħiex il-kelma mami jien, hekk mhux forsi f'Mother's Day. Su. Imma mija xi trida tajjatlek su jew nanna? Nen. Xe, nan. Toġobni, nan. Le, mussan ħalli għatajat li su, tifla li. Imma tfala, I don't mind them tali għajdu li jek, I feel like I'm very close to them, you know, ħafna I'm close to them, ġifiri aħna, għal-kem nissamnejxux fl-im kulku ħattandu l-dak tijaw. We are reunited all day, ġifiri, t-tifla ċempet l-darbit kull-jum, t-tifla kollu bil-messages, ġifiri, we are there. Ara jina naf li inti kellek il-missierek li enek ħafna fit-trobbija ta' tfal. Yes. Pero jina inħoss li meta fil-familja l-om jew il-missier tajjeb ikun to a certain extent nieqes inħoss li il-bond li tfal jagħmlu mal-ġenitur yes, definitely. li jibqa' definitely. Naħseb hija xi ħaġa Yes. iktar minn normal li kollhom tnejn. Il-bond li hemm hija xi ħaġa unika lihom. Anka jinqala xi ħaġa basically they are all there for each other, ġifieri, tinqala problema xi ħadd minna tistarhom hekk ġifieri jitlu għalija all out. Il-bond huwa kbir ħafna. U xi ħaġa sabiħa u li ma rridx nitlef żgur, ġifieri. Nitlifa żgur. M'intix ħadd tlifa. Xaġa l-koll li vera oġbitni li meta irrakkontajti li inti għamilt, hija li inti iżżewwiġt meta kellek naħseb iktar minn 50 sena. Uġvera. Li forsi dak li kun jgħidu ż-żewġa tagħmel ta' dik l-età. Imma jiena lija anzi nħares lejku ngħid kemm hi xi ħaġa sabiħa. Meta ma turajt. Xi ħaġa ġifieri inti ma kontx miżewġa qabel, din. Le jiena meta kont żgħira kont iżżewwiġt. Kellix tfal ovvjament. Ġifieri Valentina u din ġew meta kelli relazzjoni ma' boyfriend. Imma d-darba għaddu 40 years minn dakinhar law. Żgur. Imma d-darba ta' 50 kif in id-differenza? Tal-imħabba hekk ta' dileta. Tkun differenti ngħidlek inti meta tintaqa' ma' xi ħadd jkun matul ukoll sewwa u jkollu ta' ċertu età. Tibda aħna naħseb li aħna laki huwa di li t-tnejn għandna l-business u ninteressaw it-tnejn li aħna fil-business ta' xulxina. Għalli dak huwa bond differenti li hekk jiena u qed jagħmel proġett nidħol għalih jiena u ngħinu u nteħ l-idea tiegħi. Meta jkolli xi proġett jiena, it goes vice versa, ovvjament għax jista' joffrili affarijiet li ma nkunx nista' nagħmilhom. Allura dik kienet xi ħaġa li ilha ġejja niftakar 35 years ago jien meta tqajt mar-raġel tiegħi.
U kien b'dal business diġà tiegħu u meta kien ikollu xi opening ta' xi proġett ġdid tiegħu, jien dejjem kont nagħmlu dawn l-opening tal-ristoranti u ta' xi bars, dejjem kien jiġi għandi għal dawn l-opening, ġifieri dejjem kont inkun daqsxejn involuta u konna nagħmilna ħabta ġifieri konna noħolġu daqsxejn flimkien u hekk. Ġifieri kellna iva, konna għamilna ħafna, konna minna żmien li konna nintaqgħu noħolġu flimkien. Però mbagħad għadda żmien u qed ngħidu qisu daq 16 years ago, bqgħidna darba naħseb jiena it's the time. U ovvjament għadda żmien issa reġa'. U senna 7 years miż-żewġin biss, ġifieri domna wkoll biex iddeċidejna li niżżewġu, ġifieri konna komdi qabel, però mbagħad sfiċita għall-isma' li nixtieq niżewġ fil-Knisja u għatlu le mela le jien. Allura mbagħad tħallna f'dak iċ-chapter ukoll. Tfar kienu settiljati. Kien ħaqek. Kien ħaqek ta' kollox li għamilt u ta' tbatija kollha li għaddejt minna u l-ħidma kollha li għamilt. Jina, daw li stajr veru nħobbu jina, għax ek with a happy ending. Le, ija, ifimni, l-għonnet għanna, il-ħajja għanna interessanti ħafna, ġdiem xaħġa differenti u proġett differenti. U il-fat li mbatwarja sfet il-jad Valentina, l-għasfeċi ta' preparajna għatri għal-Valentina u koll, u s-sekka la jvit tifel u koll, next year, allura. Ħajżeweċ. Edin visqin u koll, allura sfeċi ta' tajt, jieċaġa sabiħa li jkollok dak il-build-up fej saraw koll it-tfal tijak għam dak il-passu. Ekku. So, inti, il-futur tijak, x'timmaġina, x'tixtieq, x'ma tixtieq? Mela, l-ewwel nett ovvjament ix-xogħol tiegħi jien tant inħobbu li laqas nimmaġinani li ma jkollix ix-xogħol għaddej. Ġifieri għadni llum nagħllem studenti u jkollu sodisfazzjon meta l-istudenti jirnexxu u ngħinhom u forsi anke jitilgħu barra minn Malta, ġifieri biss intellaw tfajla kull sena aħna mill-Miss xi ħaġa ta' sodisfazzjon għalija għax inti qed tagħmilha recruiting lilha, jiġi dik hija xi ħaġa li jiena. U jisek trawwi ma' inti. Ma nistax li ma jkollix hekk. Qed tifhem anke għajluk fort darba f'ġimgħa nagħlem, jiġi dik hija xi ħaġa li żgur missa tmut li hekk, qed tifhem. Għandi storja ta' 40 years nixtieq nagħmlhom naqra iżjed. Ovvjament nara t-tifla tikber u apparti nara t-tfal tiegħi li jibqgħu is-settiljati. Forsi jkollni iktar nefutijiet xejn by time, nimmaġina. Hint. Eżatt, nkavu l-familja. Imma tajjeb li naħseb li nixtieq ikolli naqra iktar quality time, ġifieri dis-sena New Year's resolution tiegħi jekk kienet li jkolli mqarju fil-ġimgħa li ma nidħol xogħol u li niddedikom għall-familja jew għal whatever. Xi ħaġa tiegħi għalija. Jiena kontet naqra li iktar ma nikbru fil-ħajja l-affarijiet li konna nħobbu dejjem jibqgħu hemm, imma pereżempju l-ambizzjoni ħanajda bl-Ingliż, it becomes softer. Veru, ekku sewwet tajt. Li meta tkun żgħira tkun iktar. Illum il-ġurnata fil-fatt jien għandi tim miegħi. Nuħu pjaċir li nqassam ix-xogħol ħalli nkun naqra easy. Ġifieri qed naraħ dak li għandi bżonn li ma nibqax gas down dejjem. Qed tifhem jiena xi kultant ngħid ma tuf jien mhux nimxi ma niġri għax dejjem qiegħda fissata bil-ħin, bix-xogħol ġifieri. Fil-fatt anke ndu ngħid għax inki kif bdejt l-intervista. Dejjem maġla, dejjem għandi the next appointment, the next something ġej. Nkun inlaħħaq ħalli nkun fil-ħin. Jiġifieri dawn din hija xi ħaġa. Xi kultant. Ma jiena ħana dejjem hekk kont. Dejjem, ġifieri ma kellix żmien li kont relaxed. Jien dejjem hekk. Issa jew għax forsi jkolli affett ta' tfal, jew għax ikolli affett ta' xogħol, jew għax affett ta' raġel. U kif għadlek jien ma ngħidx li ġifieri dak li vitznamlu illum itznamlu, issa nħalli ħalada, m'iniex dak it-tip ta' persuna. Jien fl-erba' tibda l-ġurnata tiegħi fil-għodu. Fix ħin? Fl-erba'. Jidoqli l-alarm.
Fl-4, inti tidħol torqod fl-4 jaqgħu. Le. Għaxin inta ma nistajt li nidħol norqod dak Le, jiena nqum fis-6 ħabba t-tifel, imma fis-6 biex noħroġ biex ninqala minn ġo Le, ma nħux sodda. pjaċir ta' ninqala mis-sodda. Ma nħu pjaċir xejn. Iġiġis biex jidmur torqod. Ġiri jkunu d-disa. Tifhem u hekk noħroġ norqod iktar tard. Ma lejna Torqodhom 7 sigħat. Għax għandi ġurnata fil-ġimgħa. Taf kif? Għandi ġurnata fil-ġimgħa Sunday ġeneralment. Noħorġu lunch u mal-5 u nofs noqgħod fil-għedix s-sodda mbagħad ma nqumx minnha. Iġi dik ġurnata fil-ġimgħa rida li nidħol norqod veru kmini, ħalli ma norqodx imma qegħdin. Ma niddejjaqx. Jien is-sodda nħobba ta' ħafna nħobba, imma ikolli nqum. Wis. Jina għadni qed naħseb fik toħroġ fl-4 ta' filgħodu fix-xitwa f'dak id-dlab. Noħroġ u mmur nimxi. Ma noħroġ dak il-ħin, le fl-4 ta'. Ma fx il-5 u nofs noħroġ il-5 u kwart nimxi. Kun għadu dlam. Is-siva. Issa għadu tlam issa. Taħseb li dawn huma s-sigriti biex persuna tibqa' mentalment b'saħħitha għax inħoss li ħafna nies iktar ma jikbru inqas ma jimlew ħajjithom b'affarijiet. Nemmen. Iktar qishom mhux Inti jixxieħu titib kif imma ngħidu, inti titib active. Aha. Ok, jien anke m'għandi xejn koll nquna mill-makeup filgħodu. Dik hija xi ħaġa li qed kismi. Jekk tiġi ġurnata li vera m'għandi xejn, ħanibqa' bit-tracksuit id-dar, naħdem mid-dar. U bla makeup u xej, I don't feel that I'm good. Issa tajt li ħadd ma ħajarak. Anke kemm mur nixtri jew hekk, imma jiena l-butina tiegħi hija li filgħodu qomt, ħadd shower u bdejt il-makeup. Għandi x'għandi dejjem. Kuljum, kull filgħodu ġifieri, anke kemm mur nixtri jiena l-makeup lest dejjem. Wow. U niġbu l-makeup back ukoll inkollu. Le dak iva kiena. Imma ġifieri dik hija parti milli Imma żommi. inti il-linja tiegħek. Anke jekk m'għandi xejn, anke jekk sejja ġastant Valentina, per eżempju, ħana mill-ġurnata għandha, jiena xorta immur bil-makeup u ftit ilu qalt li ma qalt li intallimtni ħaġa li nagħmel imqar ftit makeup inħossni aħjar. Għax taf inti tkun bil-bejb id-dar ma toħroġ li tqum U Valentina kienet tqum kmini ħafna biex tmur radio. Eżatt. Iġifieri dik il-ħaġa li inti you keep yourself alert. Dejjem, dik hija naħseb jiena hija one of the points li jiżommlok il-dak tiegħek il-moral tajjeb. U forsi jekk hawn xi tfajliet jew xi nies Li jitħajru. li qegħdin jitħajru biex isiru the next model. Jikellmuni. Inbidlu tfajliet. Inbidlu hija. L-attitude inbidlet ħafna. Niftakarni jiena 1995 sa 98, it was the best years fuq il-models. Kienu jappizzaw li u met jamlu l-modeling, kienu jappizzaw dak li qed jitalmu. Illum għandna iktar konkurrenza. Għanna tfajli sbiħ ukoll, tfajli twal u kapaċi, però binqas attitude. Nara jiena. Binqas attitude fis-sens li Tittimbuttom minna tittimbuttom qabel kien jagħmlu aktar because they really want it. Issa tittimbuttom naqra biex veru ngħidu. You know, they can do it. Hemm percentaġġ minnhom, yes, naqbel li fl-attitude murna naqalura. Jena naħseb id-disciplina. Eżatti. Ma dix li kienet. Anka nara l-modelli li kienu miegħi f'dak l-era u koll illum il-ġurnata dinaj dawn huma l-aqwa. Bħal Claudia, you know, knara modella tpaxxini. Romina. Kolla. Joy. Tifhem ġifieri daw għadni narhom tajbin u ngħidilhom ħadd ma jaddikom. Tifhem dawk jibqgħu illum il-ġurnata waħda taqla l-oħra junjaw ma tibqalekx dik. Ftit waħdiet. Ħanajdlek unalqu biha di għax ħanibqgħu sejrin. Ħanajdlek kemm qed tgħid vera. Jiena meta kont qed nikber
niftakar the 6 supermodels. Mela. Tiftakarhom? Claudia Schiffer, Naomi Campbell, Cindy Crawford, u dawk jibqgħu ġo moħħi dejjem jien. Mbagħad kien hemm Giselle warajhom. Mela. Il-bqija illum il-ġurnata. Ftit nibqa' niftakar. Vera, għaw xi u l-istess anki. Ftit ilu naqdu u għamlu catwalk għal Versace. Ħarġu kollha bil-gold, kienet ġivi social media kbira, ġivi ġew naqdu għadak iż-żmien kollu, and they are really the OGs ngħidulhom. Imma vera, għandek raġun. Illum il-ġurnata qisu waħda taqla l-oħra, waħda tinsa l-oħra. Imma qishom. Very true. X'inhu dal-fenomenu, ma naħseb konna. Min jaf. Ħanajdlek x'ista jkun li hu. L-lum il-ġurnata. Għanna wis affarijiet. Tant għanna minn fejn nażlu. U għanna ħafna x'namlu. Li jisu isek dik, anki l-lum il-ġurnata biex tara film. Tant għandek biex tara. Kollox, l-lum għanna ħafna x'namlu, dak iż-żmien ma kellniex daqshekk. Id-darba l-oħra li t-tifel tiegħi bdejt nipprova nfehmu għax konna din naraw Stranger Things u waħda mill-jobs li kellu kien ġostor bil-video cassettes. U bdejt niprofa nfehmu li biex naraw film, aħna konna rridu naqbdu l-karozza jew bil-mixi. Immorru hemmhekk, noqogħdu nażlu, inqogħdu nagħmlu rewind it-tape. Mela. Illum għandna ħafna x'tagħmlu, kulħadd il-ġenerazzjoni kollha llum li hawn, we have too much things to do. Diki. Allura they're okay. Però jiena nemmen li jekk hemm xi ħadd li vera jrid jirnexxi f'xi ħaġa, ħajirsisti u ħajbrilla u jirnexxi u ħadd ma ħajnsir. Yes. Jienek nemmen. Yes, very true. Wow. Grazzi tal-li ġejt. Thank you lilek. Leħat pjaċir, għaddew f'nof sekonda, għax jina ħares lejla l-loċ ngħid diġà, qed pjaċir impaċpat ħalluni għaw. Suġġett ħelu. Imma inti kont suġġett ħelu wkoll għax vera jiena dinatta fil-bidu. Jiena li Su Rossi kienet, Su Rossi li għanda l-iskola, li kienet modella, imma ħadd ma jkun jaf Su Rossi meta kienet qed tibni l-imperu tagħha. Min xiex kienet għaddejja u jiena nemmen li meta bniedem jirnexxi, meta jkun għaddej. Tapprezza ħiżjed. Tapprezza dik u llum il-ġurnata nħares lej Su Rossi u ngħid Kalla jbirek, jirnexxila mara b'saħħitha, mara li qatt ma qatat qalba, mara li tkun ta' ispirazzjoni għal nisa oħra. Vera ħadd pjaċir li sirt nafek iktar mill-viċin. Qabel ma titlaqli, hawnhekk għandi xema grazzi lil Valletta Glass. Thank you. Ħanoħroġ il-kaxxa wkoll. Tajjeb. Għawek għandi perfume grazzi lil Taġbix Perfumery u għawek għandi trattament grazzi lil Majoka Spas. Dan trid tieqaf, alright? Tieqaf u tuħu naqra. Naqra 50 minuta lik, Thank you ħafna. Xinajdlek? Grazzi ħafna, Nan. Thanks. Nan. Għax issa Nan ħatifqalek. Qabel nagħlaq nixtieq nirringrazzja lill-sponsors personali tiegħi lil Morgan għal ħwejjeġ, il-Clint ta' The Wedge Studio għal xari, Gabby Vella għal make-up, Valletta Glass għal ġojellerija u Luxona Sasset. Għadkom kif segwejtu kellimni, il-podcast ta' gwida li miġjub lilkom minn Welby's Supermarket, Renault Malta, Burger King, Valletta Glass, l-Awtorità għall-Ambjent u r-Risorsi, Positive Parenting Malta.